X'ikun il-junk food? Xi ħaġa li tixtriha lesta, li tkun kollha kaloriji u li ftit li xejn ikollha valur nutrittiv. Ikel, pereżempju, mielaħ ħafna, jew ħelu ħafna, jew kollu xaħam, imma li bħala nutrijenti ikun fjakk. Il-boros, il-ħelu, il-deżerti, il-pasti, il-gallettini, il-qali, il-luminati, kollha junk food. La proteini, la vitamini, la minerali, xejn ma joffru. Imma bħala kaloriji, mbagħad ħadd ma jirbħilhom. Burgers, pizzet, tiġiġ moqli, chips, hot dogs u pastizzi kollhom xaħam u għalkemm joffru xi forma ta' nutrizzjoni, alla ħares tipprova tgħix bihom. Għaliex, x'inhu dal-aġeb kollu? Għax jagħmlu ħażin għas-saħħa, il-melħa l-pressjoni, it-zokkor għad-demm u għas-snien, ix-xaħam iħaxxen, vera li l-ġisem għandu bżonn ix-xaħam, il-melħ u t-zokkor u għalkemm tieħu xi daqsxejn minnhom l-hawn u lem ma taqax id-dinja, imma fil-junk food hemm ammonti eżaġerati. Skont stimi li saru, wieħed minn kull 4 tfal Ewropej tant huma ħoxnin li għandhom problema ta' obeżità. U l-ħar fost it-tfal kollha il-Maltin u t-Taljani. Skont l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa, it-tfal Maltin, speċjalment dawk ta' xi 13-il sena, huma fost l-iktar tfal ħoxnin fid-dinja. Kif tkun taf oġġettux junk food? Jekk taqra l-ingredjenti u tara li sugar, salt jew fett huma fost l-ewwel ingredjenti li hemm miktubin, allura hemm ċans tajjeb li junk food. Vera li mhux suppost jagħmlu riklami? Il-liġijiet tal-Unjoni Ewropea qed dejjem jissikkaw iktar fuq riklamar oġġetti li jagħmlu ħsara. Almenu skont l-Unjoni għandu jitnaqqas ir-riklamar immirat lejn it-tfal u l-ikel għandu jkollu tabelli ċari dwar minn xi x'inhu magħmul. Imma x'tista' tiekol flok junk food? Flok ġelat, frotta, flok boros, ħaxix imqatta, jew karawett mhux mielaħ, flok taqli, ixwi, flok hot dog, bajda. Forsi trid tikk iktar ħin, tikk iktar ħsieb, imma jsaħħtek jaqbillek. Għall-kurżità, min jiekol l-iktar junk food fid-dinja? Jekk trid iġġib għajnejk wara widnejk, trid tara waħda minn dawn il-kompetizzjonijiet ta' min jiekol l-iktar. Popolari immens fost l-Amerikani u l-Ġappuniżi u tipikament jinvolvu xi forma ta' junk food, torti, donuts, burgers, majonez. Hu Nathan's Hot Dog Eating Contest, pereżempju, jagħmluh kull sena fil-Vaganza Nazzjonali tal-4 ta' Lulju. Is-sena l-oħra rebaħ Joey Chestnut, imma l-snin twal kien il-Ġappuniż Takeru Kobayashi ir-rebbieħ. Kobayashi with 36 seconds left. Kobayashi's up to 52. 52, a new world record, unbelievable. Dak kif jibqa' daqshekk irqiq? Probabbli għax matul is-sena ma tantx jiekol. Jiena tlaqabel il-kompetizzjoni jittrejnja billi jixrob ħafna ilma ħalli jġebbet l-istonku u waqt il-kompetizzjoni jirnexxielu jiekol 53 hot dog fi 12 minuta. History has been made in Coney Island at Nathan's Famous today. Never in the 89-year history of this contest have we seen that many hot dogs in 12 minutes. Ma tistax tajt li għajnejh ikbar minn zaqqu?